id-dieta aktar importanti mill-exercise jew l-exercise l-aktar importanti? Di waħda mill-mistoqsijiet komunissimi illi nirċievi ta' spiss. U ħanet il-qom punt. L-exercise huwa l-iktar azzjoni tajjeb illi waħdu, ġifieri indipendenti minn kollox, ħajjagħmel differenza kbira fis-saħħa tagħna. Ġifieri anke jekk ma nibdlu xejn iktar f'ħajjitna, l-exercise waħdu ħajjagħmel ġid kbir lis-saħħa tagħna mentali u fiżika. Dan huwa wieħed mill-ftit affarijiet illi jekk ma nibdlu xejn, nibdlu lilu biss, naraw improvements fis-saħħa. Għax ħafna bidliet oħrajn huma akkumpanjati ikollhom bżonn biex ngħidha sewwa, ikollhom bżonn illi l-bniedem jitlef il-weight biex ikun hemm improvements fis-saħħa. Mela pereżempju il-koll smajna illi bniedem jista' jkun 3 sigħat jew inkella jsegwi intermittent fasting, jagħmel xi low carb diet jew low fat diet. Daw ħafna mill-vantaġġi tagħhom u hawn min jargumenta l-vantaġġi kollha tagħhom għas-saħħa jiġu mill-fatt illi daw qed jgħinu biex bniedem jitlef il-weight jekk ikun qed jagħmilhom kif suppost. U din mistoqsija oħra allura komuni, liema waħda suppost nagħmel jien, liema waħda ħatejni l-aktar. U ir-risposta tanti mhux diffiċli però tanti differenti għal dak li jkun. Illi bniedem tissir tafu biex isek ittieħ parit ta' kieku minnek x'nagħmel, mela pereżempju jiena personali insibni l-aħjar illi nibda nikol minn nofsinhar, tajjeb nagħmel minn nofsinhar sa 8 illi waqthom nista' nikol, u jiena normalment nagħmel lunch, tajjeb mbagħad ikolli snack u mbagħad ikolli d-dinner fejn hemmhekk f'kull ikla kif tkellimna kemm il-darba u għal aktar dettalji nitolbok tara il-videos ta' qabel li postjajna, naraw idealment illi nofs li kell ġej mill-proteini. Mela ġej mill-laħam abjad ħut, bajt, Greek yogurt, etc. Tajjeb proteins, tista' anke tfittex fuq Google għal aktar idejat ta' proteins, tista' anke tidħol fuq newbetterlife.com/free fej krejajna diversi kodba b'ħafna riċetti differenti ta' inti idejat ta' x'tista' tsajjar, x'tista' tiekol, x'tista' tipprepara anke l-familja kollha, uħut minnhom li jinvolvu verament ftit ingredienti, allura għandhom bżonn verament ftit ħin anke biex tippreparahom. Mela qed ngħidu illi il-lunch, id-dinner u l-snack tiegħi nofs l-ikel ġej mill-proteini number 1. Imbagħad ħajfdal kwart u kwart, għandek kwart illi ħanifoka illi jkun hemm ħaxix kemm jista' jkun kuluri differenti, u fuq dak il-ħaxix nagħmel marfa jew 2 marfa extra virgin olive oil, marfa jew 2 extra virgin olive oil għal good fats fuq dawk il-vegetables illi qed nikol. Fil-kantuniera l-oħra ġifieri il-kwart li jkun għad baqa', idealment nara li jkolli complex carbohydrates jgħidulhom. Jiġifieri dawn huma affarijiet bħal xi ftit rossi jew xi ftit patata, għaliex le kultant xi ftit taġin, kinwa, kuskus, daw il-grains illi ikolli aptit jew inkella skont ir-riċetta kif tkun insomma ninkludi lilhom.